Hekk kif il-ħamis issoktat il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Jurgen Fenech fil-qorti kompli toħroġ ir-rabta li teżisti bejn Kastilja u l-persuni akkużati bl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja. F'wieħed mir-recordings li semma fil-qorti, il-middleman Melvin Tewma jinstema' jgħid lil Jurgen Fenech int ħaġa waħda miegħu, b'referenza għal Joseph Muscat. Tewma jgħid ukoll lil Jurgen Fenech li kellu jipprova jikseb il-bejl għall-allegati qattila billi jkellem lil Joseph Muscat la darba kienu ħaġa waħda. U għafat magħruf li l-imprenditur Jurgen Fenech u l-eks Prim Ministru kienu ħbieb kbar, tantu hekk li Muscat poġġa lil Jurgen Fenech f'lista esklusiva ta' ftit nies mistiedna r-riċeviment ta' eluq sninu fil-Girgenti is-sena li għaddiet. Bħala rigal Fenech kien taħ inbit li jiswa l-eluf, apparti li f'okkażjoni oħra taħ ukoll arloġġ valur ta' 20 ta' eluf ta' euro. F'recording ieħor jerġa' jissemma l-eks Ministru Chris Cardona li f'seduta preċedenti nkixef il-instab in-numru tiegħu biss f'mobile mor mill-baħar ribittinta tal-patata fil-Marsa. Fis-seduta tal-ħamis, il-middleman fl-assassinju ta' Caruana Galizja iddikjara li jekk kien hemm xi ħadd li seta' jgħin lill-aħwa De Giorgio biex jiksbu l-bejl, dan kien l-eks Ministru Chris Cardona. Chris Cardona jista' jgħinhom jaf li l-imħalfin kollha, kien iddikjara Melvin Tewma f'diskursata ma' Jurgen Fenech. Cardona mitħla magħhom aktar mix-xieħ li ieħor ma kienx fil-qorti, kien qal Tewma b'referenza l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. U f'recording ieħor, Tewma jinstema' jgħid li fl-opinjoni tiegħu hemm 4 persuni oħra involuti, mistoqsi min huma l-4 l-oħra li għamel referenza għalihom. Minn barra l-aħwa De Giorgio Vince Muscat, Tewma ddikjara li ma jafx, qal biss inħoss li hemm aktar persuni involuti. Sadattant fit-tmiem is-seduta, l-avukati ta' Jurgen Fenech talbu mill-ġdid tal-libertà provvisorja. Gianluca Caruana Karin iddikjara li kellna Prim Ministru u Chief of Staff tiegħu li rriżenjaw minħabba dan il-każ imma għadhom jiġru barra waqt li l-klijent tiegħu għadu maqful. Akkuża wkoll lil Melvin Tewma li mhux jgħid il-verità minkejja li ngħata l-maħfra presidenzjali hekk kif qal ir-recordings li ħawu stess juru li qed jikdeb. Madankollu l-qorti rrifjutat it-talba l-ħelsien mill-arrest waqt li ordnat li fis-seduta li jmiss jiġdu l-ex Chief of Staff Schembri, Kenneth Camilleri, ex uffiċjal tas servizz segret u ex uffiċjal tas sigurtà fl-uffiċċju tal-Prim Ministru u Johan Cremona. Dawn tal-aħħar issemmew minn Melvin Tewma bħala n-nies li ntbagħtu għandu minn Schembri biex jinformah li 3 sospettati bl-assassinju kienu se jirċievu l-bejl kif ukoll €1,000,000 kull wieħed.